Daw l-installat fil-bitħa tal-palazz tal president kompla Sebba din il-ġawra storika li fl aħħar kienet ir-restaurata. Restauri li sarfti tit tazmin għabel malta tiħu presidenza prezidenza għal-ken fizzjara tal-ministru ġomit si kien iċarat il-restaur mu ix marbut meg e kif sejb għajt għawda fermi ktar. Stefan Zrinzot Sopardi, ċermen tal-korporazzjoni r tal-port il-gbir, spiega kif l-investiment li sarf fil palazz Presidenzjali li sarf 50 li kundak fil-kamra li qabel kienet il-kamra tad deputati Iżda apparti x-xogħol fil-palazz prezidenziali, Fil-Belt Valletta din proġetti ma jaqtaw xejn, anke li minn barra l-Belt Valletta setkun ċentrali fil prezidenza fil-2018 setkun tkun il-Belt Kapitali tal-Kultura. Il-Ministru ġomit si spiega kif dawn kollaw ma proġetti li t b'investimenti ta' miljoni gbar ta' euro. hemm il-Belt li jemmek fossa mek il-biskuttin U n-naħa tal ta' fehem il-Misteru tiegħi qaddej il li jkun lest wieħed jista' jkun lestilli dawn il-ġimat li ġejjin biex imbagħad mbagħad il-pjazza u t-tritoni biex imbagħad nibqos sehem bil-proġett oħrajn. Mizzi fakkar ukoll li direttorat direttorati li jiġbor fihat ta' entitajiet taħt il-Ministeru tiegħu biex isiru xogħlijiet ta' tiswija, manutenzjoni, dwan upgrading ta' bankini, spazju miftu u żoni oħra ġewwa l-belt. L-iskop ta' dan huwa li jkun hemm entità u dedikata b'rizorsi biex ħaddan l-iskop. Mid-sitem jgħajt li dan kollu għandu jwassal għal dera aħjar ah u wizbaħ tal-belt Valletta.